Il-ħamis filgħodu tlestit l-aħħar biċċa ta' triq li ddur max-xatt ta' San Pawl il-Baħar Buġibba u l-Qawra. B'hekk l-unika xogħol li fadal issa huwa li jiġu mmarkati s-sinjali ta' traffiku f'xi partijiet minnha. Il-proġett li nbeda biss ftit tal-ġimgħat ilu tlesta fil-ħin dan minkejja diversi intoppi li nstabu fosthom kellhom jinbidlu xi servizzi taħt it-triq. In-negozjanti tal-inħawi jqisu dan il-proġett bħala nifsa għalihom hekk kif din it-triq kienet qed tagħti dera traskurata ta' dan il-lok turistiku. Meta jkun hawn toroq tajbin ġifieri żgur li ħatejna. Bħala xogħol żgur għax iktar jistgħu jiġu nies għandhom iktar fejn jipparkjaw u dana. Jidhru li anke n-nies u qed jiġu iktar, fimtni, naħseb li aħjar, li saret aħjar. Dit-triq ħatejna ħafna għaliex ovvjament it-turisti jixtiequ joqogħdu fil-kumdità u aħna għandna x'nofru, il-pajjiż tagħna għandu x'nofri, però ma kienx hawn din tant mixtieqa triq. L-istess sentiment kienu qed iħossu ir-residenti ta' din il-lokalità, kemm dawk permanenti kif ukoll dawk li għandhom vileġġatura b'ħafna minnhom jgħidu li l-aħħar xogħlijiet fil-promenade ta' Buġibba kienu saru bosta snin ilu. Fuq din it-triq huma kienu ilhom iż-żmien jilmentaw. Residenti qiegħda sewwa u ġiet sabiħa u kollox. Differenza kbira, hemmhekk karozza kienet se tinqaleb bina il-ħofra li kien hemm. Jien hawnhekk qed ngħidlek kellna jgħaddi ilma u dana u anki baqa' sejjer sem fuq ilu impejl Gillieru bdew. Famużi hi. Ħafna għaxina fil-ħodu mun nimxi u l-ġewwa mill-Qawra kollha le sabiħa u kellhom bżonn jirranġaw it-toroq kollha. Jiena tsibta tajjeb, it-triq ġiet all-right. Li saret it-toroq dik vera qiegħda tajba u għandna bżonn hawnhekk nara bħala wara taslima jikkompeti ma' taslima imma l-istant fracture kienet għamilna minna l-ewwel pass. Is-sidin tan-negozji jidhru ottimisti ħafna għal dan is-sajf li mistenni jkun aqwa minn tas-sena l-oħra fejn kien diġà nkiser kull rekord. Skont kif jidher issa naħseb li ħajkun tajjeb ħafna. Leġa beda u naħseb ħankunu aħjar mis-sena l-oħra skont kif jidher. Jippik iva qabad jippikja, qabad b'ritmu maġġel ġifieri, nisperaw li jkompli sejrek. Sena kien is-sena li għaddiet, fil-fatt nista' ngħidu ma kienx xitwa, baqajna għaddejjin qislu ritmu tas-sajf. Bqajna il-ħaddiema tagħna żammejnihom kollha fix-xitwa għaliex ix-xogħol baqa' għaddej bl-istess ritmu li spiċċa f'Awwissu, Settembru, Ottubru, Novembru u ovvjament issa qegħdin fis-sena dis-sena u għadu sejjer bl-istess ritmu li kien għaddej. It-triq tal-promenade ġiet tiswa 3,500,000 euro u ġiet iffinanzjata mill-fondi miġbura permezz tal-kontribuzzjoni ambjentali imħallsa mit-turisti.